Ejwa, allura tidu l-licenzja li qed naqta' xar m'għandix. Mela se jkun qed tieħdu passi. X'passi tidu tieħdu? Jien ma qed nagħmel xejn ħażin. Biex taqta' xar, sinjorina, jrid ikollok il-licenzja. Jien ma naħdimx biex iddi ngħaddi bil-karità? Jiddispjaċini, sinjorina, dak mhux li qed tgħidu. Eh, le mhux lilkom irrid ngħid bil għalmin il-dik li rrapportatni. Jekk jogħġbok, sinjorina. X'jogħġobni, x'jogħġobni? Eh, taħsbu li ma nafx min irrapportani hux. Irrapportatni dik li baqgħet fuq l-iskaffa. Mhux tab xejn ħadd ma jsaddad magħha dik min tidu joqgħod magħha. Jekk jogħġbok, il-liċenzja. Ġak, lek liċenzja m'għandix u mhux sa jkolli. Mela ħajkollna neħdu l-passi. Ħudu passi kemm tridu, anzi ibdew passulli minn hawn, itilqu lil barra. Galant uoma, nistan kun naffej edha t-ġerra? Nistan kun nafxin ta' mele kem jilek ma t-ġilaw? U għalix ta' t-ġil barra mil-hotel, xarrajt li li, eh? Jasra, pa' mandiġ abtitek. Imma l-għura si kollok abtitom? Ommi għamlet sew, għax tal-qetlem u bħala sen għamil. Kem edin sew, eh? Et taraw t-fall tal-lum? Jikollu mit-tort. U jridu jihdu r-raġun. Mone, nejna, ħajtlej. Bonġu, Karn. Konna qed nistennewk. It-tfajl diġa kollha qegħdin hawn. Jebba, illum mhux ġej, ma nistax neġġi dom fej vwel, ma niflaħx. Ma tiflaħx? Je, għandi xi monsun għandek, ma niflaħx dom fej vwel. Jiddispjaċini, Karn. L-isem, nina, u paċenza, l-lum ma nistax neċi komplu waħidkom, u mbad menaj fej wel neċa neċi. Uħsib, aħna fil-kasa ħallu dal-jum ejjaddu? Ja, thank you, nina, grazie, thank you. L-isem, s-sallili għakir skola, dil-lum pray for me. Ciao, Karn. Gers, il-lum muġe, Karmenu? Carmenu ma jiflaħx. Irrapportatni, hej. Ara vera għanda ston kuxire fu ħadra dik il-mara. Ma ti tilħat jaqla lira. Li kiku tista tibla d-dinja. Ara, għajan u dgħita x-taqbandu ġuħtara su ma nkunx nafxin namil para. Keti! Keti! Awn, Cynthia, xi trid? Ordnajt xampu mill-isfar? Le, jien m'ordnajt xejn. Mel inti qed li biex nordna? Da żgur hu għatlek biex iċċempel il-bira għax kważi spiċċadna. Mela nsejta? Sorry, Cynthia. Tridni mmur nordna issa? Mhux aħjar biex forsi llum ikollna. Mela ħaw mmur nordna issa ta'? U fejn irrid inċempel, Cynthia? Għax jien ma nafx ta'. Nina, ma tafx fejn joqgħod Carmenu hux, ħalli mmorru naraw ftit biex intu ftit l-arrinġ. U kemm ser dum hemm missierek allura? Ma nafx, Cynthia. Kemm jista' ma jdumx. Ma jħassra, Cynthia, missier għandu problema. Jien mhux waħda għandi problema. Ejja, Cynthia, x'mint kemm qed issir hekk għajt. Hekk. Kif? Bla qalb u qed tara l-kulħadd dubbien. Eċ taħseb li sir tajt? Issa di tħelma rasi. Keti! Keti! Awn, Cynthia!
ċempiltilhom il-taxxempu? Iva, ċempiltilhom. U x'qalulek? Meta ħaj. Ma qaluli xejn, Cynthia. Għax kienu engaged. Allura jekk kienu engaged, ma rġejtx ipprovajt iċċempilhom lura. Ma nafx. Tridni nerġa' nċempilhom? Iċċempilhom xejn, issa nċempilhom jien. Iva jien, x'qed nagħmel ħażin? Għajtla Nejna. Hello, Karn. ċempitlek għax it-tfajli ta' klopp jixu jiġu jarawk. What? All of them? Kronja? Minuta, min jixu jimur jaraħ? Karn, kolla jiridu jiġu? Karn! Karn! Karn, hello! Morġibum daw. Jaħsbu li leħqu s-sema. U dikki, taħseb li leħqet xi ħaġa. Morġiba kellha xi power di x'kienet tagħmel. Taf ġek taħt saħaja. Ajma, x'rabjandi, x'rabjandi. U x'rabjandi. Imma raħ jan noqgħod kwieta għax qed inħossra siġa qed it-tektek. Dawk il-karti għat istordini nkollu tħares li jom. F'dawn il-karti rridu nsibu triq minn fejn għandna noħorġu. Minħabba l-kuntratt li għamel missieri ta' noħolu properties ma' dik. Iva, irridu naraw minn fejn għandna noħorġu mir-rabta li tħanna fiha minn dan il-kuntratt. Dik Lucia ntaf tozza l-axra tun. Tibżax, anke jien kapaċi nozza l-axra. Isma' ommok fejna. Ma rettix il-mistura l-Karmenu. Yes! Xċara ton! Biex qed tifraħ ton! Dan kun nafa fejn ġibtu li hawn wara bibi! Tara kemm għandek qalb surċik, dak miskien ħarab li uġijaw! Eh, ħarab lek uġijaw? U inti fejn taf li qiegħed hawn? Għax bil-fors kelli nġibuha għax inkella kienet aktar taqbiżdu jifferoċja. Neħħiew li minn hawn issa stess! Matthew, issa morru d-dar u noqogħdu naraw it-television, ta' ħin. Iva, tnej lanċi mitom għax nġibu. Intom nafx qed tippruvaw tagħmlu. Qed tippruvaw tgħaddu żmien bija! Ma dak iż-żmien għadda spiċċa! Ammu l-ħalil! Battu l-ħalil! Battu l-ħalil! Ammu! Battu l-ħalil! Ħalla fidi! Ħalla fidi! Ħalla fidi! Ħalla fidi! Batta Samuel, ċempel il-surċik ħagġi restaħu. Matthew, daka il-surċik mux ħallit. Insomma, surċik ħallit. Lili, Matthew, daka il-surċik. Minu daka, minu daka. Matthew, ħalli. Aħfillu surċik imma jħasra dina tal-grocer ħadda bikbira wis. Għax ma terġax tiftaħ il-ħanut, ħaj fiq. Issaj fiq. Nal-qassek nafja, ba' breakdown li l-ak ukoll. Għall-informazzjoni ta'kom, dak il-ħanut mhux sa niftu. Għax diġà sebt il-beħ tiegħu. Illum stess ammur nagħmel il-kuntratt! Jiġifieri daqqa xejn xaqqatu l-kustilji ta' daru, eh? Issa s-sena għandu boss. Għandi pjanija.
Jaw għataqdu li għajn. Ġena ġena, licenza, signorina. Ismi, għaw ma tkomx tamlu intom. Għaw daqs da ser u taħwit fil-pajis wara bibiet u għodu tiġu. Iskur, il-paga taqom diħla. Jek joġbok, signorina. Jek joġobkom intom, ġattilkom xantkom tamlu, laqqasħaq minn jarani bżewġ pulizija wara l-bib. Aħna xogħolna qed nagħmlu. Xogħolkom mhux ġattilkom xi tridu tagħmlu. Murru sibu l-minijiet jisraqu jħawwa u mhux iddejqu lili. Signorina, licenzja. Ġattilkom jiena licenzja m'għandix u mhux sa jkolli, issa jekk joġobkom qabżu lil barra. Arri. Erġa spiegali għax ma fimt xejn. Ara, kull kontrat biex ikun validu, irid ikun hemm il-firm ta' kulħadd. U aħna ma firmajniex. Eżatt. U laqasta niffirmaw. Ekku, anzi, biex dan ikun iktar nul, suppost għandu l-firma ta' missierek is-sur Noħħalu u waqas il-firma tiegħu hemm. Biex hekk issa jiffirma dak il-granċ. Mhux hekk l-affarijiet sunt. Is-saħna morru l-uffiċċju, insejbu l-dimiss Lucien. U nedula l-kontratt huwa tajjeb biss biex timsaħ. Biex imsaħ in-nawsi! Rajta, baqgħet sakemm reġa' tbatit lill-pulizija wara bibi. Iżgur biex jgħidu bija n-nies. Jekk min għalija sa tipprova tipprovokani jew tħammiġni sa jarrala dik il-ħaġa kera li baqgħet fuq l-iskaffar. Ara imma xilli l-orjetta ħadd ma jagħmilha bżeq fuq imneħra. Ara, ħammur inbidder u mtija tajjira kif tmiss il-liġi. Ara ħammu! Ħammorru aħna Karmela. Mhux għandu mhu Karmta. Jew ħassek hemm qed tiddispjaċini narak hekk madur. Da tkassilaqwa li ħant il-mistura hemmhekk u noħodha xejn għandhom jiġu tfajliet jarawni. Dak tal-Kangaroo Club. Kollha? Kollha. Ek suppost, importanti, ma jiġonix kolla f-salt. Bibtet, għalbi ġew. Aw, Nina, ekko. Konġi, Fiona, kif kienu Karmen? Madur miski. Ivana, farak ġejta nara. Bitfarajja. Karm, ħammorru aħna issa. Ħaġġi min jħossi jew. Laqna. Laqna Karm, hej. Ciao Karm. Ciao. Ciao. Ma tantx nifla. Basta biex hemm. Allora, kif tħallġ dan il-kwit kollu pa? Għax morda sellef ftit flus. U kienu ħallelin. Kienu ħallelin? Mort nifhem xejn. Għax biex nissellef il-flus ta' għom li malajr. U mbatridu għom malajr. U mandiġ, għet jġru għarajja. U kem titti għom? 3,000 lira. 3,000 lira? U sta' kif għat għamil? Nistaħbaw. Għet jadduni li jek jaqbduni u ma jkollix il-flus fuqi. Se jgħotluni. Ġita millek tajjeb. No, t-ċaħħa ta' mistura. U għajjaħu kuċċari noħra. No, għaxin kama nibda' nistodej. Kan, dak għadu ħadd ma ġi minnu mhux. Da' min, hu. It-tfajliet tal-klab tagħna. No, bodej, ħadd ma ġi. Imma. Naħja minn hawnhekk. Hu ta' mistura. Ora, itlu, itlu. Fejnu, Karmelu, miski? Imġew, itlu. Ekku, ruħi segretarja. Jekk Noħħalu ma jkollux il-firma tiegħu hawn, sa nofsinhar, tista' tgħid il-Lucien tiegħek. Biex taqdu l-affarijiet tagħkom u taħirbulna l-barra mill-uffiċċju u lilna hekk joġobkom ħalluna naħdmu.
Signorina, daqt id-doq nofsinhar. Skużawni, ħalli nkellem il-Miss Lucien biex tqabba ta' fukati. Le. Ċempel waħda minn fuq il-mobile tiegħek. Signorina, assissa n-nuħħalu properties għada tagħna. Balzajk jindak, tamlu tan zbali jintom il-laburisti. X'qallek l-avukat? Issa tkunu tafu. Miss Lucien qalt li biex ma niddiskuti xejn maħadd. Kemm se jiddispjaċikom? Naħseb aħjar tpoġġu ftit bil-qiegħda għax se tkun l-aħħar darba li se tgawdu dal-uffiċċju. Iva, Samuel, nafu l-dak li se jixtri l-ħanut. Inti ħalli f'idejna. Iva. Tħabbir rasek xej, int l-importanti tieħu ħsieb Matthew. Iva. Ciao, ciao, ciao. X'qallek? Kollox qalli, inti issamel dak li se ngħidlek jien. Tħabbir rasek xejn, ħaj itfaċċa dak li skrunu laqqas ikun jaf x'raqtu. Mela ħammorru aħna Karl. Aħna kemm rajnik ftit hux. Arissa ħudu dak il-larinġ ta' Karl, dak frisk minn tagħna. Okej, grazzi, grazzi. Ħammorru. Ara get well soon, ta? Thank you. Carmen, wow. Iva, Carmen, wow, niad. U aħna ġo wasalna qabilkom. U ġo tajna hill-arrinġ. Iva, aħna torta ġibdilu l-Carmen. Għax nafru dak iħobb jiekol. Mrs. Panċira, ser jerġa jitwella dak il-ħanut tim? Se jerġa? Miskien minn se jitwikka bih? Din naħseb il-ħames darba f'dan ix-xar. O, tibżax minn jieħdu mhux se jsaddad, għax ħiegħu m'hawnx ħobb sal-ħanut bħal dak. L-aktar jekk jerġgħu jidħlu jiġġieldu biskik hemm fih bħal m'għamlu l-aħħar darba. Jew jidħlu jisirquh. Kemm il-darba serquh dak il-ħanut tajt, Mrs. Panċira? Jien naf daqs kemm il-darba serquh. Ejma hej, mill-Milizza San Stefnu se jagħmel min jieħdu. L-aktar jekk jerġgħu jeddoħ b'xi bomb oħra. Jew jinħaraqlu kollox u tal-inxur jinsmajtuh xejn. Se jrahom hemm Giovanni, ħammur nixtri minn għandha taw fuq. Jien għal miegħek fi Mrs. Panċira, mhux kulħadd minn dak tem fuq imur jixtri, imma flok minn hemm ngħaddu minn din-naħa noħduha passiġġata. Imxi Giovanni. Tlaqna. Tallew saħna u koll biex ikollok x'tiekol. Mela x'inhu? Għax dawn qagħdu jgħajruna ħej għax ġibna l-larinġ biss. Imma aħna daqs ħaddieħor nafu nkunu nies u nieħdu ħsiebek Karl, kun. Sir husband George, pupa sister hi. Irrispondih, ara ma tajdlux l-qedawn. Ux sena jidlu? Kelmu! Hello, George. Ta' fej ed uħtok? Mux t-studja u għek? Edda t-tbella hu għek uħtok, Ruth. Tel, edu ma nax fej edha? U miskin George u għek. Emin tismaj ċaħġa minn għanda? Le, jina ma smaj ċejn. Jek tismaj ċaħġa minn għanda, ċempilli. Ok. Ata. Tajib. Imxi, imxi lim. Imi tiex ma tajdux il-verita, pupa sister, hija lix qatta millu għek il-ġorġ.
Tellaw li kan rasik il-flus, ux. Ara kif tkellimni Lili. U Lili, ara kif tibatom l-pulizija wara bibi. U jekk m'intix ħiġa minn hawnhekk, nerġa' nibatom lok wara bibek il-pulizija. Jien la nibżam il-pulizija u lanqas nibżam minnek. Isma' minn Jorjetta, aqbad wara ġiet tlaqil barra minn dak il-bib. Għax terġa' tibatlek għall-pulizija, għax jiena mitlek garanzija biex hawn ġew ma terġax tidħol. Ejwa. Kemm sir tobodni jgħid? U kemm sar għandek odju? Aħjar tinti fadbih l-odju li għandek għax tagħmel iktar flus milli qiegħu tħarbaċċar in-nies u taħdem b'nies iċċassati. Skużi? Ara l-oħra stempħet. Aqbad u itlaq il-barra Jorjetta u anzi qabel titlaq hemm ġew ġittol li t'għandek tob. Aqbad uħudu għax kont ħanarmih. Kont sa ngħidlek sa tagħmel. Dik mhux li kienet taħdem hawn. Trid nagħmli la tazza kafè. Għajt l-ekta, semana zgura xfet aħbar u id-nej daqst il-jum fan. Għalli, minġikku, maħna jrit jamela? Għadu ma jafxin tal-fu daħi. Aħna minni prave, fuċu baħt, għajt. Kull mankom! Xuħanda ti ħallil! Keti jajni! ħallil! Flus! Emmedi! Għatibbi bħuna l-amidġi! Grazie ta' l-ħalibsa! U ta' torta! Rita aktar flus. Ma jħassra m'għandix aktar, kollox ngħidlek. Ejja, fejn tixxempel il-pulizija x'in tistenna? Grazzi, grazzi Jorjetta, salvajtni! Min għala tista' terġa' tibda! Kemm qed inħossni Santa Katarina, imma m'iniex verġni u martri. Daqt isir nofsinhar. Aħjar iċċempel il-Miss Lucien u tgħidilna ċaw. U la miskina, taqsmi lix qalba ja ħasra. Hawn hara sur Tarjana. Għandek il-kuntratt. Daqqa ta' pinna u l-ħanut ikun tiegħek. Meta jkollok xi ħanut fuq l-istonku surċik. Wikkih lill-mara tiegħek u mhux Lili. Saħħa. Sur Tarjana! Sur Tarjana! Sur Tarjana! Sur Tarjana! Ġġala! Kont se tixtri l-aħħar dak is-supermarket jaħasra! Kom nalla ma lħaqx iffirmajt għax komt nintela brux ma ta' ħallilin u mbroljuni. Xiex? Il-ġurnata t-tajba lilek, surċik. Ha, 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 ha,